David Kaza mill-ġdid sostna li se juża l-mezzi kollha barra minn xtutna biex ikompli jħammeċ isem pajjiżna. Dan waqt il-programm Via Uva imxandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali meta ġie mistoqsi dwar il-kariga tal-professur Edward Cicluna bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' pajjiżna. Dan fid-dawl tal-akkużi fil-konfront tiegħu xprunati mill-inkjesta tal-Vitals u li tmexxiet mill-Maġistrat Gabriel Lavella. Wara l-ħamis sostna kif kiteb ittra lill-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Christine Lagarde dwar il-pożizzjoni ta' Edward Cicluna, issa Kaza għalhekk. Iva, għandi tools fil-Parlament Ewropew li jiena nużhom u ħanużhom kollha. Però inti qed mezzi li għadek mużajtx. Hemm ħafna mezzi li mhux ħanajt naturalment x'ħanagħmel. Din irrepetija aktar minn darba. Iżgur li ħammur nuża l-mezzi li huma ta' disponibilità tiegħi. Tajjeb bħala deputat. Apparti minn hekk, Kaza rrimarka wkoll li se jkun qed juża s-saħħa kollha li jtih il-Parlament Ewropew. Jien naturalment is-saħħa li jtini il-Parlament Ewropew se nuża kollha. Intant Kaza sostna wkoll li l-inkjesta maġisterjali li minna ġew xprunati l-akkużi in kwistjoni ma ġietx tiswa ħafna. Tgħidlex 11 miljun mhumiex għoljin. Gwerra għaddisa! Mistoqsi wkoll mill-ġurnalist jekk użax kliem iebes fil-konfront tal-laburisti meta ddikjara gwerra qaddisa kontrihom. Kaza mhux talli martirax kliemu talli qal li kien pulit. Famuża l-gwerra qaddisa. Jiddispjaċik li użajt forsi kelma daqstant iebsa? Assolutament le. Gwerra qaddisa pulit.